Matul l-2017, is-Safeguarding Commission tal-Knisja sabet 3 allegazzjonijiet li kienu sostanzjati u tressqu quddiem il-Pulizija. Waqt li kienet jingħata rendikont tal-ħidma li saret is-sena l-oħra, il-kap tal-Kummissjoni Andrew Azzoppardi qal li dawn it-3 każijiet involvew vittmi minuri. Dawn kienu fost 17 il-konklużjoni li għamlet is-Safeguarding Commission fuq każijiet li kienu jinvolvu minuri. Dawn it-3 każijiet kienu jinvolvu abbuż sesswali. It-3 każijiet ġew riferuti lill-Pulizija u l-Pulizija mxew u l-każijiet spiċċaw fil-qrati. U dawn it-3 persuni, wieħed kien assis dioċeżan, ieħor reliġjuż u ieħor laik, it-tlieta tal-jum għandhom min-naħa tagħna interna kien hemm restrizzjoni fuq ix-xogħol pastorali tagħhom. Intqal ukoll li minn 12 il-każ li ġew konklużi b'rabta ma' allegazzjonijiet fuq nies adulti, l-ebda waħda minnhom ma kienet issostanzjata. Ir-riżulta wkoll li bejn Jannar u Diċembru tal-2017 il-Kummissjoni irċiviet 19 il-ilment ġdid fuq minuri u 5 fuq adulti. Fl-istess waqt, is-Safeguarding Commission qed tevalwa 12 il-ilment ieħor li jikkonċernaw minuri u 3 oħra li jikkonċernaw adulti. Is-Sur Azzoppardi sostna li jeħtieġ li fil-qrati Maltin titneħħa l-preskrizzjoni f'każijiet ta' abbuż hekk kif persuna jaf iddum 20 sena biex titkellem. Meta bniedem, meta tifel jew tifla tkun abbużata meta tkun żgħira, ħafna drabi idumu snin biex jiftu qalbu. U aħna l-professjonisti li naħdmu ma' dal-vittmi nafu din, hemm ir-riċerka li turija din. U sfortunatament il-liġijiet tagħna xorta jdaħħlu l-preskrizzjoni fuq dawn it-tip ta' każijiet. L-appell tiegħi huwa għal min jista' jbiddilhom dawn il-liġijiet li l-preskrizzjoni f'każijiet ta' abbuż ta' minuri titneħħa. Intqal ukoll li l-istess kummissjoni temmet proġett pilota ma' 6 entitajiet tal-Knisja li evalwa l-miżuri mħaddma u kkunsidra metodi ġodda fil-qasam tal-prevenzjoni mill-abbuż. Dan fil-waqt li jingħata taħriġ speċjalizzat lil madwar 2000 persuna li jaħdmu ma' tfal, adolescenti u adulti vulnerabbli fl-entitajiet tal-Knisja. Is-Sur Azzoppardi appella biex kull min għandu l-Knisja l-qalbu jersaq il-quddiem u jirrapporta jekk ikun jaf b'xi abbuż. Min verament iħobb il-Knisja jirrapporta allegazzjonijiet ta' abbuż lill-Pulizija, jista' wkoll jirrapporta l-Safeguarding Commission, għaliex min verament iħobb il-Knisja ma jaħbihomx dal-affarijiet. Għaliex importanti li jkun hemm ġustizzja l-vittmi u mhux nippruvaw nipproteġu xi istituzzjoni għal xi persuna. Temm jgħid li se jkunu konklużi t-taħdidiet sabiex tinħoloq entità li bija jkun hemm skambju ta' informazzjoni u jkun hemm bord li jiddeċiedi jekk sospensjoni li ngħatat minn entità għandix tkun applikata f'entità oħra wkoll.